Din kienet ġimgħa storika fejn dak li ħadem għalih il-pajjiż li kien dejjem immirat biex issir differenza fil-ħajja tal-Maltin u l-Awċin qed iħalli l-frott. Dan stqarru l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika f'Ħal Safi meta stqar li hu gburi li ġie indirizzat is-sogru li jieħdu eluf ta' persuni għal ħajja aħjar. Id-dover tagħna huwa li nsalvaw in-nies mill-għarqa dejjem. U kliem li nħalluhom jerqu affarijiet oħra dak ma jeżistix. Imma aħna rridu nkunu lesti illi nagħtu r-refuġju lil meħħaqu. Saħaq li dak li qalu li kien impossibbli li jsir sar għaliex intlaħaq ftehim bejn it-Taljani u l-Libjani li permezz tiegħu mhux se jissolva kollox imma se jkun aktar faċli biex il-pajjiż ġar tagħna jingħata għajnuna u ma jibqax pajjiż minn fejn jgħaddu eluf ta' immigranti. Biex din is-sistema li jmexxuha il-kriminali jmexxuha. U kriminali mhux taċċekċik. Il-kalkolu internazzjonali huwa li fl-aqwa tal-istaġun tal-immigrazzjoni il-kriminali li jmexxu dawn il-flows fil-Libja jaqlaw mal-5 miljuni fil-ġimgħa. Għaxara taħsbu li biex titla fuq dajsa ħataqgħu ma taqax li titħallas xi 20 euro. Tħallas daqs bl-aqwa biljett tal-ajruplan tal-aqwa vjaġġ fid-dinja. Fakkar kif l-erba li għadda ġew salvati 1400 immigrant u li bejn il-ħamis u l-ġimgħa telqu 12 dajsa mill-Libja l-Ewropa. Anke kost li Malta tkun attakkata se jsir minn kollox biex it-traċedja umana immexxija minn kriminali tieqaf. U din il-ġimgħa għall-ewwel darba irnexxielna li l-Ewropa tiġi f'sessija tinduna illi hemm problema u taħdem biex issolvi din il-problema. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif il-pass li jmiss huwa li jinħolqu l-hekk imsejħa kurituri umanitarji, sistema fejn min irid jemigra jagħmel dan mingħajr ma jkollu bżonn jissogra ħajtu. Applika fejn għandek tapplika barra l-Ewropa, jekk inti ħaqek tissograx ħajtek. Kun hemm ajruplani u joħduk mal-ewwel f'pajjiżi oħra fejn tista' tibda ħajja ġdida.